ġibed ir-ritratt ta' wħud mill-akbar ismijiet fid-dinja tal-ispettaklu. Minn ġganti taċ-ċinema bħal Tom Cruise, Christian Bale u Jack Nicholson għal stilel mużikali bħal Madonna, Beyoncé u Pink. Dan huwa parti żgħira minn xogħol il-fotografu Lorenzo Agius li r-ritratti tiegħu saħansitra jinsabu għal-wiri fin-National Portrait Gallery fil-kapitali Ingliża. Minkejja li l-ġenituri tiegħu ma' Maltin, Lorenzo qatt ma għex dawn il-Gżejjer. Dan għaliex matul it-tieni gwerra dinjija, disgrazzja kbira laqtet il-familja Agius. My grandparents on my father's side were both lost they were the first people to die in Malta in the war. They died by an English plane landing on the house. So it basically killed my father's mother and father, and then the family of 7 children was split up. And they were very, very young. Għalkemm xogħlu ħadu ferm il-bot minn din l-gżira żgħira fil-Mediterran, il-kilba tiegħu biex iskopri l-Eruq Malti baqgħet baqba'. And it's important, I think it's very important. People grow up not I understand that a lot of people grow up in Malta, a lot of children, they don't even want to speak the language. They want to grow up speaking English. And in that process, you lose your heritage and you lose your roots, which is really sad. And so really, I, having grown up in England, want to reconnect to my roots. You know, I want to reconnect to my past and my relatives and my history. Fil-fatt, Lorenzo għażel lil Malta għall-ewwel esibizzjoni retrospettiva tiegħu li se tittella f'Settembru li ġej fi spazju kreattiv. I really believe that if I can do something, anyone can do it. So I like to give hope to young creative people and young artists that, you know, our opportunity awaits. It's really down to us all to kind of seize the opportunity. Il-kuratriċi tal-esibizzjoni, il-professur tal-arti Charlene Vella, qalet li din il-wirja li xi xogħlijiet minnha diġà jinsabu esebiti f'wirja separata f'Lukanda fil-Florjana u li qed tagħti tomma ta' dak li ġej għandha sservi bħala ispirazzjoni għal ġenerazzjoni kreattiva żagħżugħa. Hawn ritratti minn kull deċenju, minn 90s sa reċenti ħafna wkoll. Lorenzo li jaħdem fuq dax-xogħol fuq 30 sena, fil-fatt din hija preview ta' retrospective wirja ikbar li ħajkun hemm il-Belt spazju kreattiv minn Settembru sa Novembru. Jiġifieri ħanaraw l-iżvilupp ta' Lorenzo bħala fotografu ta' dawn iċ-ċelebritajiet. Aparti minn dan, f'aktar impenni fil-komunità, Lorenzo mistenni wkoll jippreżenta l-esibizzjoni tiegħu lit-tfal tal-iskola matul is-sena skolastika illi ġejja.